Gejtu, xajnu nassib mill-soup kitchen. Għajnu għandek kellu, għajnu natafna affarijiet, li kollok bżon jgħinek. Jkun tajb għalik jtiwlek, Kif taraħ il-Fader Marcellino? Fader u rajtu, mill-aħjar. Nisu bħala mistierjen. Dal-miliet, ħatkun għek fil-soup kitchen terġa? Nkun għaw. Jina dażmin tal-miliet jifakkarni su fil-ġabra, fil-familja u id-deċidejna jina u l-kollegi tijaj li natu donazzjoni l-soup kitchen. Għax nemnu fil-kawza li hija kawza ġusta ħafna u ġejna hawnhekk u rajna bajnejna llum. Rajtek ukoll trikol mar-residenti x'laqtek l-aktar minn din id-dar? L-istejjer differenti tan-nies iltqajna ma' Fader Marcellino u rrakkuntalna daqsxejn stejjer fuq ċertu individwi minn xi jgħaddu hekk u verament tirringrazzja l-bambin kemm aħna xxurtjati. Bħala żmien tal-miliet ikollkom iktar konkurrenza minn nies li jiġu hawnhekk? Il-bjaħ kellna mal-140 persuna u naħseb li f'dawn il-festi iktar u iktar il-bniedem irid jista' jkun jiltaqa' ma' ħadd ieħor. Naħseb li aħna s-sawa sena u 4 xhur il-numru dejjem qegħdin jiżdiedu. Bdejna daqs kemm kellu Kristu f'12 l-Apostlu u llum qed ikollna mal-120-140 persuna kuljum. U volontira? Volontira tfejnjajna iktar minn 100 persuna għaliex il-volontarjat tajjeb għalih dawk li lesti ċabsu idejhom. Però l-volontarjat mhux fejn ħabat u fejn laqat. Il-volontarjat irid ikun professjonali. U aħna it-trejnjajnihom sabiex huma wkoll fis-servizz ikunu professjonali, speċjalment lejn in-nies li huma vulnerabbli, nies li għaddejjin minn momenti ta' kriżi. Tiltaqa' ma' ħafna stejjer taqsim il-qalb kuljum, però hemm xi storja li baqgħet immarkata f'qalbek? Esperjenzi pożittivi huma ħafna sbieħ ta' nies li daħlu fid-dinja tax-xogħol. Sissa f'din l-ewwel sena u nofs sibna jisu madwar 34 job għal persuni. Hemm stejjer taqsim il-qalb għaliex fl-ewwel sena kellna 3 persuni li temmew ħajjithom għaliex għajjew fil-ħajja. Jiena kull min jiġi jara dal-post, kull min jiġi volontarjat, kull min jiġi jżurna dejjem ngħidlu tiġġudikax. Għaliex faċli dawn in-nies li aħna niġġudikawhom. Anke dawn 3 persuni ma nistax inħassarhom minn qalbi, però nemmen ukoll minħa l-oħra li provajna nagħmlu l-almu tagħna u nittamaw din l-istorja ma tkomplix tiġri kemm jista' jkun.